Għaddis ta' dan l-opportunità li għanna biex nisimaw il-kalma tijak unkomplu, nikbru, unimmaturaw permess tal-kalma tijak, permess tal-dilka għaddis tal-Spiritu Santu, kompli trasformana, aħdem fina u għamel minna poplu li qalbek fih titaxxa. Għax dan jixaqlek mulej. Fisem Ġesu Kristu dan itolbuk. Amen. Nixin nilqa l-familja ta' River of Love madwar Malta u Għawdex. U daw kolla li segwuna minn barra Malta, illum ovvjament bil-Malti, u naf li għanna bosta aħwa li huma Maltin li jgħixu fi pajjiżi oħra li segwuna. Nixtieq nibda billi morru fil-ktib ta' Numri. Illum għandi aptit ninżel naqra hawnhekk. Ġessu ġili kien jitla fuq il-muntanja, u xi kultant kien jinżel fost in-nies. U fuq id-dajsa. Ktib ta' Numri, kapitlu 16, Numri kapitlu 16, hija wara li l-poplu Alla ħarġu mill-Eġittu, mill-iskjavitu. Għaw xaħat minnkom Alla ħarġek mill-Eġittu? Għannara, għadwaqħaf, mux kullħat għet jolli dejħ, għet ħadżbuni. Għaw xaħat li ħarġmu, issa dawk kolla li għollet idejkom, u dawk li kontu għazzanin, u ma lejtu ċidejkom, ma supposta lejtu idejkom xorta wahda. Kama minnkom intom li Alla ħarġek mill-Eġittu, l-Eġittu ħarġ minna kuku. Għawxu minnkom naħseb morru tamlu zjara xikultam. All right. Numri 16. Għal-Alla kienet faċilissima toħroġ il-poplu mill-Eġittu, imma ma kienieċ faċli laqqas għal-Alla biex joħroġ l-Eġittu minnhom. Jalla ma jkunx dan l-istess Alla li ħelisna jgħid l-istess fuq u fuqek. U speċjalment f'dan l-istaġun li aħna ngħixu illum fl-2025 din is-sena ġdida, peress li waħda mill-kelma profetiċi li tispikka ħafna f'dan iż-żmien hija il-mulej jarbel qlub. Il-mulej din is-sena tgħidlu mhux dejjem jarbel qlub. Bibi tgħidlek li Alla jarbel qlub. Imma nemmen ukoll minħabba profetikament fi żmien li aħna ngħixu sew dawk li intom qegħdin hawn preżenti qed taraw, sew dawk li qed taraw fuq televiżjoni, sew dawk kollha minnkom li qed taraw fuq YouTube jew Facebook, minħeġġitkom biex din is-sena jekk hemm xi ħaġa li nixtieqek tiffoka fuqha hija għajn laqgħid l-Alla jitlob il-mulej biex iżommlok qalbek safja u qalbek pura. Amen? U jekk qed tiġi ttestjat, ħanilek minn fejn ħadd tiġi ttestjat minn issa. Minni? Mir-raġel, mill-mara, mit-tfal, mid-djakni, mill-elders, mill-għajnuniet, mill-Ministeri tal-Media, mill-Ministeri tal-Kafeterja, mill-Ministeri kollha. Kollha ħajttestjawk dawk. U ma jkunx Alla, ma jkunx ma jkun Alla tittestjawk. Għax Alla juża l-bniedem biex jittestja lill-bniedem. Nfakkarkom li t-testijiet tal-mulej mhuwiex qatt biex ikkisser il-bniedem. Il-test tal-mulej huwa dejjem biex Alla jarbel il-bniedem u l-bniedem jimmatura biex isir jixbaħ lil Kristu. Amen? Alla ma jittestjax lili u lilek biex ikissirni. Imma jittestjana biex jirfinana, biex nixbħu iktar, biex jikkoopera. Inti tittikkoopera. Waħda mill-affarijiet li f'daw l-aħħar 48 sena 48 sija spikkat ħafna spiritu tiegħi hija l-attitudni ta' gratitudni. L-attitudni tal-gratitudni. Il-gratitudni li inti tgħix b'qalb grata. Ma l-ebda Kristjan li jekk tgħidlu tixtieq li inti l-barka tal-Alla tkun fuqek. Kolla jgħidulek iva. Tixtieq forik jgħidulek iva.
Alla dejjem irid ġid minni u minnek. 100% aħwa, jiġifieri jekk hawn minnkom għandkom id-dubju, neħħu kull dubju li Alla ma jridx il-ġid. Alla huwa ġid. Jiena missier. Jiena wuliedi ġid iridilhom. Intom li intkom missiriet u għomiet, taf, anka meta jizbalja ibnek jew bintek, ma tiqafx tħobbu qatra inqas. Sakemm huwa ibnek. Jew bintek. U l-ulidi jiena ġid nixtieqhom. L-ulidi spiritwali wkoll nixtieqhom il-ġid. U nu pjaċir narhom jirnexxu u jwettqu l-pjan tal-Alla f'ħajjithom. Imma l-bniedem tal-Alla sew il-bniedem bħala liben naturali tiegħi, ma anke liben spiritwali tiegħi, inti tippożizzjona lilek innifsek tali biex inti tgawdi mill-ġid li Alla għandu lesta lik. Għax ma jfissirx li Alla jrilek il-ġid, int bil-fors ħadd tidħol fil-ġid. Dak li prepara Alla u dak li inti tgawdi minnu ma żewġ affarijiet differenti. Are you understanding? Qed tifhmu xi ħaġa? Jiġifieri meta ċertu affarijiet aħna ma narawhom biex iseħħu, ħanejnek, ħallina ngħinek taqta' daqsxejn long winding roads. Iqaf qgħid why God. Inni snin ma ngħidha dik why God. Naf li tagħmilna skomdi, għax ħafna drabi komda li twaħħal fatti uħoru anke Alla, Alla mhux ħajħu għalih, xallu faċli ngħidulu why God. Tifhem? Allura imma l-why God ħafna drabi tfisser jiġifieri t-tort huwa tiegħek għaliex qed tagħmel hekk. Allura ħanejnek, evita aħli ħinek iqaf ngħidlu why God. Li tista' tgħidlu hija where God and when God. Fejn, urini fejn, u urini meta. Għax why you're wasting your precious time. Għaliex qed taħli ħidek. Allura, waħda mill-affarijiet li hija kruċjali hija ċavetta maġġura. Infatti għadni qatt ma rajt persuna f'ħajti li huwa l-oppost tal-gratitudni, jiġifieri l-oppost li jkun grat, ġeneralment ikun ingrat, huwa bniedem ġeneralment. Il-bniedem grat kontinwament, jekk tgħix miegħu ftit, dejjem jirringrazzja lil mulej. Ta' kollox. Anka ċertu affarijiet anka li mhumiex daqshekk affarijiet sbieħ. Mhux għax jirringrazzjah tal-mart, jew jirringrazzjah ta' xi ħaġa mhux daqshekk sabiħa li tiġri, imma xorta jirnexxielu jsib xi ħaġa xi jirringrazzja lil Alla fih. Il-bniedem ingrat tista' tagħmillu kif jgħid bil-Malti lil ma jisfen għax xorta ħajjgħidlek imma. Imma. U nemmen li f'dal istaġun li aħna qegħdin, fi staġun fejn jista' jkun li naw inti naraw it-tieni miġja ta' Ġesu. Actually fil-verżjoni kelma aħna ma narawx tiġi ta' ħadd ieħor jara tiġi għax aħna niġu mittieħda dan. Tabteb għajnejk waħda. That's it, daqshekk malaj. M'intix ħadara tiġi. M'intix ħadara xi escalator. Tabtiba tajn il-bibja dejlek. Imma d-dinja tara, tgħid għażaqqa waħda tarak u bang ma tarakx. Però ħanejlek. Jekk aħna naqdu l-istess salla ta' Ġenesi u tal-Apokalissi, hemm affarijiet li Alla jniktu ħafna, hemm ċertu affarijiet li ovvjament Alla idej u d-dnub. U l-bieraħ meta tkellem fuq di, kien hemm min kitib li ma kontx naf li din għadnu. Gergir u għadnub. Mhux tal-li għadnub, tal-li nikket l-Ispirtu Santu u jbiet il-Alla minnek. Għax il-bniedem li gerger huwa bniedem ingrat. Il-bniedem li ma jgergirx mhux għax kollox immurlu sew. Il-bniedem li ma jgergirx għax kapaċi
jirringrazzja lil Alla meta t-tazza hija xorta nofsa mimlija. Minflok igerger għax it-tazza hija nofsa vojta. Min jirringrazzja lil Alla, min jgħix b'qalb grata, mhux għax it-tazza tiegħu dejjem mimlija u tfur u dejjem għandu kull ma jitlob ħakkatajn tiġi qudiemu, le. Il-bniedem grat għaliex kapaċi avolja t-tazza tiegħi bħassa mhux mimlija, imma ħdej ħadd ieħor li m'għandux laqqas it-tazza, kemm għal xi għandi nirringrazzja lil Alla. Darba kien hemm tifel u kien spoiled. Spoiled kif tgħidha bil-Malti? Infisset iż-żejjed. Infisset iż-żejjed. U dan l-ommu kien kull ma jrid jitlobula u tjulu. U darba da jikbi, għax xi kultanti meta jkunu żgħar nitħassruhom whatever, imma utenti tħassarhomx iż-żejjed għax tħassarhom imbagħad. Sewwa beda jikbi da għax ma xtratlux iż-żarbun tal-futbol li xtaqu bit-tappini u tal-ġilda. Għaw xewt minnkom kalkom minn dawk xi żarbun hekk tat-tappini u tal-ġilda meta kont żgħir? Kienu jiswew flus iż-żmien, meta kont għadni iktar żgħir għax xorta għadni żgħir, imma ħafna żgħar. U dejja bdejja jikbi u jissabbat għax ma trid il-żarbun. U di għammu d-deċidiet titalmu lezzjoni. U għarklu ibni għara inta għed gerger u għed tamil daw it-tantrums kolla x'mandek żarbun tal-futbol kif trid int. U kif rat tifel għaddej fuq il-wheelchair bla saqaj, għarklu ħares. Int li għed gerger għax m'għandekx żarbun tal-futbol kif trid int. Għalix ma tarringrazzja xilla li għandek saqaj. Iżda ħwa, u ismawni, dan huwa trikk mill-bidu tal-kreazzjoni. Għax il-bnidem li gerger jħassar qalbu titħassar kontra Alla. Moħħoka waħwa. Għax l-Ispirtu Santu ħajkelkem ħajispara xogħod minnkom issa stess. Il-bniedem li ma jgerger għax m'għandix karozza tajba, jew għax m'għandix karozza, għax m'għandix dar, u għax nikri, għax naħdem ħafna, u għax nbati ħafna, u għax jew għax għadem xi ħaġa li qatt m'għandix f'ħajti. Jekk inti tiffoka fuq dak li qatt m'għandekx, m'intix ħad tkun kapaċi tirringrazzja lil Alla ta' dak li għandek. U jekk tieqaf u ddur dawra madwarek tinnota kemm għandek ħafna affarijiet. U ħanejlek ħaġa wkoll. Hemm prinċipju fis-salna li Alla, pereżempju fil-ktib ta' Ġagbu jgħidilkom intom m'għandkomx għax ma titolbux. Imma mbagħad ikompli, Ġagbu 4. Ikolkom ma manka meta titolbu, il-motivi tagħkom huwa ħażin. Titolbu għal motiv ħażin. Għajkom aħu, xi kultant aħna nitolbu biex ikonna karozza, mhux għax verament għandna bżonn karozza aħjar, imma biex inkun aħjar minn tal-ġar. Jew biex inkun aħjar minn tal-paster. Jew aħjar minn tal-kuġina li kienet dejjem tajjarni li mhux ħajkolli inkapaċi nixtri karozza. Mela ħa nixtri waħda bomba. Ħallini bagħtilha risposta fl-aħħar. U inti minna li ketta dik risposta u spiċċajt skjaf ta' dejn. Biex imbagħad il-karozza li xajta ma nafx kemm, sewwa is-serħila jiena jekk għandek biex u taffordja u inti għandek budget għalija għaxtrija. Imma l-kussjoni hija inti qalbek qiegħda fil-post żbaljat. Inti mhux għax trajt karozza, jiena xaqt karozza u kien hemm jiena f'ħajti qatt ma kellet karozza ġdida, sena u nofsilu xtaqt karozza ġdida. Emmint l-Alla lija u ħdimt għalija. Issa ma diġ daqsa ġdida x'issa ilha fuq sena. Sewwa, imma nirringrazzja l-Alla. Imma għaw min l-attitudni hekk irid karozza għax irid jikkompeti, irid jħossu aħjar minn xi ħadd. Għaw min irid dar. Diġi li smajta fi preachers, mhux Malta,
Imma hemm preachers predikaturi li jiena ġieli kont nieħu pjaċir nismagħhom, imma meta nismagħhom jiftaħru b'kemm għandhom lussu ma tantx iberkuni, anzi jniktuni. Forsi tafu xi wħud minn għamilha. Jiddispjaċini għalihom għax li ma jfixklunix imma jkun hemm xi ħadd żgħir ifixkluh. Li ma tfixkilniex għalija tista' tkun mimli bil-miljuni ta' depp minn fuq minn rasek. M'intix ħadd tfixkilni, mhux ħanejra lik żgur. Sewwa imma min ikun żgħir tfixkilhom. Sewwa. U l-Bibja tgħidlek għaliex qed tiftaħar. Mela inxtajt lilek innifsek. Tiftakru dak il-bniedem rik fi ktieb ta' Luqa kapitlu 16 li beda jiftaħar għal kemm għamel flus u kemm għamel ġid, issa ħammur nitpaxxa u l-għada l-mulek qallu jablaħ il-lejla stess ħad uħodlok ruħek. Issa dak li inti ħdimt għalih u li inti tiftaħar bih issa ħajmur igawdi ħaddieħor. Għalhekk inti, għalhekk isimgħuni aħwa, meta aħna nitolbu ma narawx ċertu affarijiet mal-ewwel jew indumu biex narawhom, check your heart. Ara fejn il-motiv tiegħek. Ħasasik mistoqsija. Kunu onesti. Ġieli tlabt, ma rajtx u gergirt. Il-dejjek tilaj nara. Slow motion. Dawk li għallew idejhom slow motion, dawk li iktar onesti, kollha kemm minnkom, inklusiv. Gergirna. U d-gergir, number one, innikkat l-Ispirtu Santu. Ibbijat minnek l-Ispirtu Santu mili. Għox tiġi tgħidli teologikament, għax aħna ma nistax nitilqu l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu jagħmel fija. Vera, fit-teorija ku. Imma l-preżenza tanġibli tal-Ispirtu Santu ma dibqax fuq ta'. Għax Alla jitnikket u vera jibda jarak fl-enti ħażina meta inti tgerger. Wara da, ħanilkom aħwa, kapaċi u inti. X'qed titlob il-Alla bħalsa? Miraklu, fejqan, baby, familja, mara, raġel, żwieġ, dar, karozza ġdida, avilla, sifer, cruise. X'qed titlob? Għazaqsik mistoqsija. Li kieku inti f'ħajtek di qatt ma tara. Kemm ħadet biddel qalbek minn issa sa kemm Alla jsejħlek. Ejli jekk hux kapaċi inti tkompli tħobb il-Alla b'qalbek kollha b'dak li issa għandek. Li kieku Alla ma jfejqekx. Issa tiġi naf. Mill-lat teoloġiku Alla tiġi fejqana, mill-lat teoloġiku tiġi ħafrinna, mill-lat teoloġiku tiġi saret għamel dak kollu li għamel għalina. Imma li kieku inti ma tarajx. Kemm qalbek tibqa' itħabbat għal Alla bl-istess ritmu. Għaliex minn hawn kollox Alma. Minn hawn kollox. Ħanejlkom aħwa, hawn ċertu nies. U din anke qiegħda fil-Bibja. Tiftakruha l-istorja ta' Iżrael meta rridu sultan u ma kienx jirridet Alla li rrid ikollhom sultan. Ma mbagħad Tom iridu. Però mbagħad kien tilejta meta ddispjaċihom li ħadu dak irridu. Jiena u inti iridu nidħlu f'realm fejn jekk Alla ma jtinix bark oħra f'ħajti. Fejqan ieħor f'ħajti. Miraklu ieħor f'ħajti. Promotion ieħor f'ħajti. Jien diġà grat issimu li jien Kristu xerred demmu kollu għalija. U fuq dak biss għandi l-eternità nirringrazzjah, aħseb wara l-kumplament. Dak biss. Jekk Alla lilek ma jbirkekx oħra, ma jtikx ċekk ieħor, ma jkollokx iktar ikel biżżejjed. Kapaċi xorta tqum filgħodu. Grazzi mulejta dak is-salib li inti mitt għalija fuq. Grazzi ta' kull qatra demm li jinġerret għalija. Grazzi ta' dik ix-xewka, dik il-kruta ta' xewk li jafsulek ma' rasek u daħlulek fil-qurrija ta' rasek u ġo moħħu u xorta mulej grazzi. Ħanejdlek. Fit-teorija kien nistgħu ngħidu iva bħalissa. Li kieku ssejjer realtà.
hija qalb li Alla jattira liha. Għax ħafna drabi bosta Kristjani jimxu wara Alla u wara l-mulej għal x'sa jakkwistaw. Għal x'sa jakkwistaw. X'ħanieħu. X'ħan irċievi. Aħwa, aħna poplu ta' fidi. U jekk m'intix jaqbilek tkun. Imma l-fidi mhix xi formula 1 2 3 biex tirċievi kull ħaġa li titlob il-Alla. Il-Bibja tgħidlek fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 11 waqt li nemmen li bil-fidi trid tirċievi dak kollu li inti tittemmen l-Alla lih. Imma mhux biss, il-Bibja tgħidlek aħna msejħin biex ngħixu ħajja ta' fidi, mhux biss nirċievu l-barkiet bil-fidi. U l-ħajja ta' fidi tista' twaslek għall-mewt bil-fidi. Għal li tiġi imsallab jew imħaġġar bil-fidi. Lut 11 x'għamel. Għandek lista ta' nies, il-Bibja tgħidlek li daw mietu bil-fidi u ma rawx il-weda. U aħna naħsbu meta xi ħadd ma jarax il-weda, daqqa waħda da max m'għandux fidi. Tidnejlek il-bnedem li għandu fidi? Il-bnedem li għandu vera fidi huwa l-bnedem li kompla jħares li l-weda, anke jekk ma rajiex, imma ra biss mill-bogħod. Il-bnedem ta' fidi huwa dak li miġuħ għandu marda u għandu xi problema. U waqt li huwa miġuħ jaf li Alla skont il-kelma tal-Alla tal-patt li ma tibdel qattu għal ħadd. Alla jridu nfejja imma du mhux qed jara l-fejqan u jkompli jemmin il-kelma tal-Alla u jagħti glorja lill-Alla irrelevanti anke qatt ma mfiq. Dik fidi aħna. Għalhekk qogħdu attenti. Għalhekk il-mulejt jgħidilna din is-sena, qogħod attent, għax qalbek ħad tiġi ttestjata. U ħajjuża bosta affarijiet biex jarbillek qalbek. U inti tinstab fidil. Bl-Ingliż aħjar, faithful, full of faith. Mhux full of the results of faith, but full of faith. Għattifmu għahwa? Fil-Ktieb tan-Numri kapitlu 16, ħanaqraw biċċa. U jekk, okej, għandna ħin. Luqa, Numri 16. Dan meta, isimuni, jiena u inti ma nistax nifhmu totali ta' di għax li inti tkun missierek, nannuk, buż nannuk, buż nannuk, kull ma tkun dejjem kont taf int, skjavitu. Daw ta' kienu daw. 400 sena skjavitu daw. It-tfal twildu skjavi. Ma kellhom xejn tagħhom. Xejn. Numri 16 vers 1. Tistgħu tmorru taqraw dil-istorja minn kapitlu 14. Ma naqraw ftit skritturi. Kora bin Ixar, bin Keħat, bin Levi. By the way, ngħidilkom hekk biex ma tmux taħseb li niddubita li Alla m'għadux ifejjaq, mhux hekk qed ngħid, dak huma dottrini diaboliċi. Jew għax Alla m'għadux jeħles mix-xitan, dak huma dottrini bħal Alla għadu jfejjaq u għadu neħles in-nies mix-xitan u għadu jsalva lin-nies u jitrasforma l-ħajjiet. Imma għajnejja mhux fuq dak. Għajnejja biex qalbi tibqa' pura fuq. Fuq ħares fajnejh, mhux ħares lejdejh. Alla huwa Alla ġenerus u jgħidilna fi ktieb tal-kapitlu Lut. Kapitlu Hebrews 11 verse 4. Hebrews, fil-ktib ta' Hebrews kollha pratikament għax jitkellem ħafna fuq il-fidi. Vers 6, li Alla jagħti bit miftuħa, ġagbu wieħed vers 5 sa 7.
Alla jagħti b'qalb ġeneruża. Imma jekk inti ma tara xejn minn dan. Inbidel Alla? Għalhekk inti titiżomm qalbek pura, għalhekk inti titiżommok qalbek pura. Ara jiena mhux nipprova nimpressjonakom għax jiena bniedem bħalkom bis-sensi bħalkom, bl-emozzjonijiet bħalkom, bil-bżonnijiet bħalkom. Sewwa imma darba kont qed il-mulej u nipprova nżomma sakemm il-mulej tin il-grazza ngħix fuq din l-art, nipprova nżomma. Li anke jekk ma tbarikniex bark oħra mulej, ħanibqa' nirringrazzjak sakemm il-mowt. Anke jekk ma narax miraklu oħra f'ħajti, ħanibqa' nirringrazzjak sakemm il-mowt. Anke jekk ma narax ħelsin ieħor, ħanibqa' nirringrazzjak sakemm il-mowt. Għal-fatt mhux għax rajt il-mirakli u għax rajt il-ħelsin u għax rajt il-fajqan, dak li kollha nirringrazzjak tagħhom, imma l-fatt wieħed biss. Għal dak il-prezz Ġesu żina ħallas. Għal dak biss għandek l-eternità sħiħa tirringrazzjak. Intom tirrealizzaw li l-infernu huwa etern ta' mhux ċajta ta'. Mhux xi ġimgħa jew xi sena ta' jew xi 10 snin ħabs. Eternità! Kristu ħalisna. Kapaċi tirringrazzjah xorta waħda. U inti dak li forsi bħalsa xi ħadd ta' Spiritu Santu qed jilluminani. Għal dawk li xut minnkom tgħidu ma nafx kemm vera jħobbni l-mulej, niddubi dak vera jħobbni l-mulej. Inti jiblaħ jew. Nifmek ta' fis-sens li għadu jipprova jilab ma' moħħok. Naf li moħħok Alla id-demonji jipprova jilablek ma' ħsibi. Li Alla jibgħat il-libnu jsir kappuljat fuq dak is-salib taħseb għal xi gostu pjaċir tiegħu. F'dak biss jiena u inti niskru fl-imħabba tal-Alla. U inti taħseb għax inti waqajt u żbaljajt u żgarrajt taħseb li Alla sa ċaħdek. Meta kellu ċans ċaħdek, seta ċaħdek. Ma mhux issa mhux ħajċdek. U ħa ngħidilkom misteru. Tipprovax tifhmu żejjed, aħseb fuq, ma tipprovax tifhmu żejjed. Alla li għażlek tiġġarra l-futur tiegħek u għażlek xorta. Xi tfisser? Jiġifieri Alla jaf li għadha ħadam il-froġa int. Ma xorta ħabbek. Jiġifieri Alla jgħid li biex jiġifieri Alla qed jikkondizzjona nix nagħmel, le mhux Alla tikkondizzjona x'x tagħmel. Sawn daħwa moħħkom hawn sew. Alla mhux qed jgħidlek, mhux Alla qed jagħmel jew iġġielek tagħmel xi ħaġa. Għalhekk qedlek huwa misteru għaliex Alla tana libertà assoluta imma fl-infinità tiegħu tiġa jaf x'ħa tagħmel. U xorta għażlek u ħabbel. Għalhekk tista' tirrilaksja. That's why you can relax. U jekk żlaqt, għal-maħfra tiġa hemm qiegħda għalik. Aħfer ukoll lilek innifsek. Amen. Vers 1. Kora bin Isar, bin Kaħat, bin Levi u Datan u Abiram, u lid Elijab u On bin Pelet u lid Ruben, għamu kontra Mose u magħhom kellhom 250 ruħ oħra minn ulul Iżrael. Intom taħsbu li dan iż-żmien biss jinqasmu l-knejjes. Mill-prinċpijiet tal-ġema li kienu jissejħu għall-laqat kollha nies magħrufa. U nġabru kontra Mose u Aron u qalulhom għandkom biżżejjed fuq spallejkom il-ġema kollha huma konsagrati u f'nofshom hemm il-mulej. Taf xi tfisser? Ġifieri mhux intom biss tal-mulej, anke aħna tal-mulej. Ġieli smajta di. Mhux ilek biss juża l-mulej, pastor, anke li juża. M'għandix dubju. M'għandix dubju. Għaliex tolew fuq il-ġema tal-mulej. Kif sema dan Mose ntafa' wiċċu fl-art, ma nafx jekk għadixna wasalt sew jiena. U ntafa' wiċċu fl-art għalkemm nitlob għall-bosta li żbaljaw.
u għamlu l-jom infusom ħafna dannu qoddim is-sema. U għax saqkom lejh li l-akum jak l-ħutek u li t-levi l-oħra u koll issa qegħdin tfittxu koll is-saġerdozju. Ġifieri mhux biżejjed li Alla għażilkom, mhux biżejjed li Alla dilkom, mhux biżejjed li Alla salvakom, mintomx grati li intom tiġà tant tagħmel miegħek il-mulej. Għalhekk int u l-klikka tiegħek għamiltu konfoffa kontra l-mulej. Isimgħuni moħħkom hawn, għax di fija kors, mhux messaġġ tal-lejla. Kontra min ġew daw? Sanna ftit, imma daw ħaduha ma' Mosè u Aron. Imma tgħidulu dan inti ma' kontra l-mulej ta' ġejt, mhux kontra Mosè. Pastor għalhekk mela tgħidilna dal-messaġġ. Għawa titfanna xi botta? Le, ħuda kif inhi eżattament. Bla botti. U karabotti. Għaliex il-bniedem jinsa kemm Alla jkun għamel miegħu. Il-bniedem jinsa kemm anka Alla juża l-bniedem talla kemm ikun għamel miegħu. Imma x'qalbu mhux grata jew qalba mhux grata, issa f'daqqa waħda għax hemm dak li blejdulu Ingliż number 1 ungratefulness. Ingratitudni. Greed li huwa wieħed mill-nubiet kardinali li joqtluk spiritualment. Greed, kilba. Inti tistaqat li fil-proverbi tgħidlek inti tistaqat tinsa l-missierek u l-ommok li raddatek u l-missierek li rabbi. Tistaqat ssir, taġvi ssir fil-ħajja naturali anke fil-ħajja spirituali. Tispiċċa mhux tal-intenzjon tal-li toħodhom kontra tiegħu. Però l-messaġġ mhux fuq hekk imma tajjeb li naħsbu fuq. Għalhekk inti u klikka tiegħek għamiltu konfoffa kontra l-mulej. U x'inhu warahom biex gergru kontra tiegħu? U ma seba tisejjaħ lil Datan u lil Abiram u lil Eliab u weġbu ma nitilgħux. Mhux biżżejjed tal-lajtna mingħajr tnixxi ħalib u wasal biex ġibtuna mutu f'dan id-deżert trid issa wkoll taħkem fuqna. Marru issa. Int ma ġibtnix fart tnixxi ħalib u wasal. Lanqas raba jew xi qasam dwieli li jkunu magħna tagħna ma tajna. Taħseb li sa taqla għajnejn dawn in-nies, aħna ma niġux. X'qed jagħmlu da? Qed jirrebellaw kontra Alla, imma bħalissa mhux kontra Alla, huma minn għalihom li qed jiġu kontra Mosè u Aron mhux kontra Alla, ma Alla daw kontra Alla jagħmlu. Però l-ħaġa hija di, apparti li hemm ovvjament ħafna xi tagħlem dal-passaġġ, bdiet minn ingratitudni. Bdiet minn ingratitudni. Meta ħana nħodha fil-natural. Meta inti għandek ibben, tuħu paċenzja bih, jew bint, tuħu paċenzja bihom. Taħseb li dak li ben Alla ħajbirku, jew dik il-bint Alla ħajbirika, meta din jew dan toħodha kontra l-missier u l-om tagħhom fin-natural. Mora qraw proverbi, tgħix kemm iwissi u liet. Mora qraw proverbi. Issa dak li huwa fin-natural tistgħu tagħmluh parallel fl-ispiritwal. Għax dak huma prinċipji tas-saltna. Min fejn tibda? Ingratitudni. Għaliex waqgħu minn Eden Adam u Eva? Għaliex nesew li kellhom ġungla, ġungla tinsemma ħażina, għax mhux ġungla kellhom ġnien. Kull tip ta' frotta, kull tip ta' annimal, setgħu igawduha kollha, imma xraw. X'ma kellhom xraw? Mhux x'tom! X'ma kellhomx? Kif jista' jkun minn ġnien sħiħ ġesu ħanin? Imħabba frotta waħda titlef kollox. X'tirreflet il-frotta? Ħanikom aħwa, ħanidkom aħwa, ħaġa kalma profetika. Il-mulej ħajpoġġilek frotta qudiem għajnejk.
Waqt attent ma tmux titlef il-ġnien kollu sabiħ. Għax il-frotta hija bżonn juża li tkun hemm dik il-ġnien. Ħalli inti tkun taf fejn qalbek. Meta ma tarax xi ħaġa kif trid int fil-fellowship, mhux id-demonju Alla mela għandik, ħalli qalbek tiġi marbula. Għax inti, jiena u inti nitalmu li jiena ma nistax nbiddel bniedem jew nbiddel bniedem, ma nista' nbiddu lil ħadd. Ma tistax tbiddel xiġri lejk, imma tista' tbiddel xiġri ġo fik. Ġo fik biss għandek kontroll. U l-frotta qed tirrevela x'hemm fik. Dik il-frotta li tant trid insejt li għandek ġnien sħiħ. U dik il-frotta ħattelfek kollox. Taf għaliex? Għax m'intix grat. Mhux m'intix grat għax għandek dar u karozza ta' m'intix grat ta' dak. Għax għal dawk li intom kontu ma kontux tafu, apparti li kien hemm is-siġa tal-frott tal-arfien tajba ħażin, ħdejja kien hemm is-siġa tal-ħajja, taf minnu s-siġa tal-ħajja u fil-bibja? Dak huwa s-siġa tal-ħajja. Anka s-siġa tal-ħajja tilfu. U attent, għax hemm il-għadu qed jiffokalek fuq frotta. U mxut minnkom, kristjani, ħadd irriskjaw titilfu l-frott kollu, inklużi il-frott tal-ħajja. Għalhekk il-mulejjed iwissi, il-qlub ħajjiġu marbula. Ejja tlob. Wara fik tibta Mattew. Sorry, Luqa 17. Kull min għandu dar, jew jixtieq waħda sbaħ, jew jixtieq waħda akbar, jew jixtieq waħda biktar kumdità. Kull min għandu karozza, jew jixtieq waħda taħli inqas, jew jixtieq waħda tiġri iktar, jew jixtieq waħda bil-power windows u bil-power seats. Għax x'għandek fil-ħajja dejjem tixtieq xi ħaġa iktar. It's okay li tixtieq xi ħaġa aħjar. Sakemm jekk intix lez vera li jekk ma toħodix, inti xorta tibqa' grat, ħalli qalbek ma tiġi korrotta. Luqa 17. Għalhekk meta jiena bħala pastor taħt il-grazzja talla, jiena minn Kristu mostru. U toqgħodx tħares lejha bikraħ għax int l-istess. Aħna minn Kristu mostri. Full stop. Imma hemm affarijiet li inti taf li tkun tixtieq f'ħajtek. Jiena nemmen għax Alla jara x-xewqa ta' qalbek, il-Bibja tgħidlek, ix-xennaq fil-mulej u xitik ix-xewqat kollha ta' ħajtek. Imma senna ftit. Dik tista' tfisser żewġ affarijiet. Tista' tinterpreta jekk trid Salmi 37 vers fuq li Alla jtik kull ma titolbu. U sa ċertu punt vera għax hekk jgħid ukoll fi Ġwanni 4 Ġwan 16 fi Ġesu Kristu. Jew nkella tista' tinterpreta li meta qalbek titaxxaq fil-mulej, mbagħad ix-xewqat kollha tal-mulej isiru x-xewqat tiegħek, u mbagħad ix-xewqat tiegħek kollha jtihomlek għax imbagħad dak ix-xewqat m'għadhomx tiegħek huma x-xewqat tiegħu f'qalbek. Amen. Delight yourself in the Lord and he will give you the desires. Ix-xenna taxxaq fil-mulej u jagħtik ix-xewqat. U ħajħallilek hemm dik il-frotta, mdendla quddiem minn ieħrek. Ħalli tara jekk inti, ħalli inti u jien nuru lil għalek kux ħanifoka fuq dik il-waħda frotta li għadu ma tanix u jista' jkun ma jtinix. Jew nibqax, jew nejja minn gerger għax m'għandix dik il-frotta. Jew nkella nkunx qalbi tibqa' safja u nirringrazzjah ta' ġnien sħiħ.
dak kollu li tani. Intom ġieli smajtu għal-espressjoni li jiena nemmina di. John Bevere jgħidha u jemmina wkoll. We thank God, anka Tony Cook jgħidha wkoll. We thank God that God does not always give us what we ask for. Nirringrazzja l-Alla li Alla mhux dejjem itina dak kollu tolbuh. Jiena u inti f'din l-istaġun irridu nitgħallmu li meta jiena ngħid jiena nafda falla, jiġifieri nafda falla. Jiġifieri ħanafda lejlu. Jiena tlabt min-naħa tiegħi nara nkun żgur li qalbija safja, tibqa' safja. Ħalli jekk jiena xi mod jew ieħor għal xi raġuni oħra li forsi ma nafx ir-raġunijiet kollha għaliex ma rajtx xi ħaġa, qalbi tibqa' safja u mimlija gratitudni. Għaliex jekk hemm xi ħaġa li żgur tattira l-preżenza tal-Alla fuq ħajtek huwa bniedem mimli ringrazzjament u gratitudni. Amen. Hemm xewqat, mela ma hemmx. U hemm affarijiet li nixtieq mela, żgur. Però xi kultant jħassra l-bniedem tant jiffoka fuq dak li m'għandux u jixtieq li jkollu li qed jinsa x'barkiet kbar għandu fih kontinwament madwaru, allura inti dejjem ħassa timmira għal xi ħaġa li m'għandekx. U qed titlef il-ħin timmissja tgawdi dak li diġà għandek b'abbondanza. Ħanejlek il-karozza mhux dejjem ir-risposta. Li tiżżewweġ mhux bil-fors dejjem ir-risposta. Li jkollok boyfriend mhux bil-fors dejjem ir-risposta. Li jkollok girlfriend mhux bil-fors dejjem ir-risposta. Li jkollok baby mhux bil-fors dejjem ir-risposta. Li jkollok job u tkun manager jew kumpanija jew ix-xogħol u l-ħanut tiegħek mhux bil-fors dejjem ir-risposta. Ir-risposta hija fil-Ingliż, bl-Ingliż hemm żewġ kelmiet. Hemm happy and content. Happy fisser jiena nkun happy, content, jiddependi fuq dak li jiġri, based upon what happens. Mela if this happens, I'm happy. Il-bniedem content, sodisfatt, mhux għax something happened, għax xi ħaġa bil-fors ġrat, imma il-bniedem kuntent għax dak li għandu, u mhux jisek u mhux bil-fors għandu ħafna, imma dak li għandu għalih tant huwa grat li kuntent. Grazzi mulejt dak li għandi, grazzi mulejt dak li tajtni. Grazzi Ġesu meta nara ħadd ieħor x'm'għandux, nibda jgħid il-listrina kemm għandi iktar jien. U nista' kemm għandi xiex nirringrazzja lil mulej. Tifhmu? Allura, inti xi tkun happy if this happens or content? Contentment. Amen. Luqa 17. Naqralkom di. Di tafu għazgu. Ġesu, vers 11. Ġara li għaw sejr lejn Ġerusalem, Ġesu għadda minn bejn is-Samarija u l-Galilija. Kif kien daħal f'raħal, iltaqqu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra. Waqfu l-bot minnu, ollew leħinhom u qalulu Ġesu ma'allem ikollok ħnina minna. Kif rom għallhom morru uru rwieħkom lill-qassasin. U ġara li huma u sejrin fiqu mill-marda tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruħu mfejjaq raġa lura jgħajjat u jfaħħar lill-Alla. L-oħrajn sar minnhom. L-oħra beda qed infittex ġob, issa għandi bżonn ġob. L-oħra x'għamel? Issa ħana ġemmur għall-arusa li kellet tilfitna u telqitni mħabba x'kont marit. L-oħra mar isifer, issa ħangawdi għax ma stajtx ingawdi qabel. Sewa ħammur cruise issa. Sewa. Qed tifhmu l-bniedem li mhux grat. Anke jekk tfejqu mill-lebra, anke jekk jara l-miraklu, xorta ma jsibx ħin biex jirringrazzja dak li Alla taħ, imma jfittex xi ħaġa da dak li għadu m'għandux. Inxtaħet wiċċu fl-art dal-wieħed li ġilura lej Ġesu u radlu ħajr ringrazzjah. Sa dan kien Samaritan.
U Ġesu qabad u qal, mhux 10 fiqu mill-lebra. Ismawni, ħanispiċċa b'di. X'għadna li tfisser l-lebra fil-Bibja? Il-lebra tfisser gburija. Il-bniedem li gerger jinten qudiem Alla. Taf li intom jiena u inti fir-realm spiritwali nipproduċu riħa? Fin-naturali kollha kemm aħna nipproduċu riħa. Xi wħud minnkom irriħat iktar minn riħat oħrajn. U xi wħud rifnu. Imma taf li aħna fir-realm spiritwali nipproduċu riħa, titta minn riħa tfuq. Imxi b'qalb grata. Ringrazzja lil Alla. Tibda tinten fir-realm spiritwali. U Ġesu qabad qal mhux l-10 fiqu mill-lebra meta tgerger inti lil Alla tgħidlu minix grat, it's not enough, irrid iktar. U dik hija ġejja mill-erq ta' kull dnub, il-gburija. Fejn huma d-disa l-oħra? Min saqsa d-disa l-oħra? Ġesu saqsa? Xi pretenda Ġesu? Qabli daw isma' fiqu mill-lebra u kienu brok, qabli ma kellhomx jieklu l-għada. Qabli daw fiqu mill-lebra u kienu homeless, ġifieri għandhom xorta fuq xi ħablu rasu. U qabli d-disa l-oħra kamlu, issa ħammur naħdem, issa billi mmur fit-texxa issa fejn ħammur noqgħod. Għax m'għandix dar. Ma dal-wieħed. Li anka Ġesu pretenda kollha kemm huma. Taf li Alla jippretendi li inti tkun grat. Taf li Alla tistennik li inti tkun grat kull jum. ħadkun tfuq din is-sena u din l-istaġun. Billi inti żomm qalb pura billi tkun grat. U tirringrazzja Alla kontinwament. U jekk hemm xi ħaġa li ma tarajiex. U anke qatt ma tara. Qalbek ħad inbidel allura. Ngħidilkom storja. U diġrat vera. Kien hemm tfajla li dejjem xtaqet kollha baby. U akkosta kollox xtaqet baby. U għax issa pastor. Sewwa għax issa pastor l-alloġġ qed itektek. Qed itektek l-alloġġ. U di marret tagħmel baby għax biex tagħmel baby faċli. Miskina u miskin. Għax spiċċa t-rivildila tarbija minn li mart. U l-lum bye Ġesu u bye ħajjita. Għax issa ħajjita ma tifel li huwa vegetable. Be careful don't try to get what God does not give. Maybe tough. Imma l-frotta ħatibqa' qudiemek. Ħalli qalbek tibqa' pura u marbula. Ma kien hemm ħadd minnhom li raġa' lura biex jagħti glorja lil Alla, ħallih f'dan il-barrani. Imbagħad qallu, int li ġejt b'qalb grata. Issa inti mhux biss infejjaq. Issa inti kompletament ittrasformat minn fuq s'isfel. Għax dawk kienu mfejqin. Dak il-Bibja bl-Ingliż jgħidlek daw irċievu fejqan. Imma dan irċievi maraklu. Għall-umur issa minnhom il-qudiem ma jonqsok xejn. Dik tfisser sożo minnhom il-qudiem ma jonqsok xejn. Dawk fiqu imma irċievu fejqan imma kien naqashom ħafna. Dar ċieva fejqan, reġa' lura b'qalb gratitudni. Ta' gratitudni. U Kristu qallu mur. Issa you've been made whole bl-Ingliż. Sożod, issa mill-qudiem ma jonqsok xejn. Trid tasab dak il-punt fejn ma jonqsok xejn. Meta inti ħajja bi gratitudni tinnota li Alla ma jkun ħallik xejn li jonqsok fil-ħajja tiegħek.
أين يطلبوا؟ أين يطلبوا؟ تكلم مع المولاي. فين أنت؟ فين إيه قلبك الليلة؟ كاوش غاتي اللي باستر kelli vera bżonn nisma' dal-messaġġ illejla, kun onest, hawn xi ħadd. Grazzi Ġesu. Tħallix dal-messaġġ ikun just what a nice message. ħalli dal-messaġġ ibidillek ħajtek. ħatibqa' tfuq quddiem il-mulej. U ħatattira l-favur Alla fuq ħajtek. Kulħadd jitlob miegħi. Kint illejla tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu? Kaw xi ħadd tal-ewwel darba jixtieq jgħid li pastor nixtieq nagħti ħajt il-Ġesu llum għall-ewwel darba vera. Nixtieq nibdih ħajja ġdida ma' Kristu Ġesu. Jekk dal-persuna jenti għidi talba warajja, jekk inti fuq televiżjoni, Facebook, YouTube, għidi talba warajja se stess. Illum issa qadis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. B'Ġesu biss ngħix ħajja grata. Il-fatt li Ġesu mita lija, ġim salla palija, it-tortura talija, ma la jaħfirli fejn jiena supervjajt, ma konġ grat. Gergirt. Għal dak li m'għandix, jew qatt ma tajtnix, jew għax għadni ma rajtx. Aħfirli jabba missir, għatini qalb pura mulej. Naf li dik il-frotta ħatibqa' hemmhekk. Imma ma rridx niffoka fuq dak li m'għandix, imma rrid niffoka fuq l-abbondanza li inti tajtni. Is-salvazzjoni, il-maħfra tad-nubiet, l-Ispirtu Santu, id-dem prezzjuż tiegħek, il-ġenna, l-eternità. Nies jħobbuni, familja li tħobbni, familja naturali u anka spiritwali. Li ninsapaw. Mulej għaddis grazzi tal-barkit kollha li inti tajtni b'abbondanza. Ġesu, inti s-sit u s-salvatur tiegħi. Millum qudiem ejni ngħix ħajja grata. U fakkarni f'din il-kelma regolari mulej biex qalbi tibqa' miżmuma pura qudiemek. Aħfirli fejn gejr gird, aħfirli fejn jien mulej nikkittek bil-sini, bl-attitudni tiegħi u aħsilni bid-dem ta' Kristu. Grazzi tal-imħabba infinita, glorjuża tiegħek Ġesu. Għatini qalb għalik mulej. Int biss dan tista' tagħmlu. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Għamel fija dak li trid int verament. Min qalbi nitlob dan f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Għal dawk kollha fuq Facebook, YouTube u televiżjoni, inħeġġitkom biex dal-messaġġ ħallih titlob f'qalbkom, ħalli l-mulej quddiem Alla tintom tfuħu spiritwalment. U tattiraw il-preżenza d'Alla u l-favur t'Alla fuq ħajjitkom. Pija narawkom il-ġimgħa d-dieħla, narawkom dal-weekend li ġej fis-7 ta' filgħaxija s-sibt. Il-ħadd fil-għodu fl-10, ejja u ejja dduq u tara kemm tajjeb il-mulej. Barki, God bless you. Amen. Alleluja. Aħda